Kollox qed jindika li r-riżenja ta' Rodrigo Gálvez waslet għaliex kienu li għażel li warrab u mhux għax talab għalija l-Prim Ministru Roberta Bela. Dan ikkonfermaha l-Ministru Rodrigo Gálvez stess mal-mikrofonu ta' Net News fejn naqas madankollu li jwieġeb x'inbidel fl-aħħar jiem biex wasal li tar riżenja tiegħu mill-kabinett. Ġifieri ħadd maqlek biex tirriżenja minn jeddek diġi. Id-deċiżjoni ħadta jien fuq kollox riżenja jinktibta u jiena batta u ċertament għamilta għaliex nemmen iva li m'għandix tkun taxkil anke fuq il-partit jew kellha fuq il-gvern għandi nieħu l-azzjonijiet neċessarji bi-tranquillità mingħajr ebda diffikultà anke politika biex inkun nista' wkoll nagħti l-risposti minn ħadd. Min-naħa tiegħu, is-Segretarju Parlamentari Endi Ellul li jingħata r-responsabbiltà tal-akkomodazzjoni għadu ma jafx għalfejn il-housing m'għadux fil-livell ta' Ministeru. Ir-responsabilità tal-akkomodazzjoni, jiġifieri dik li kienet taħt ir-responsabilità tal-ex-Ministru Gálvez illum il-ġurnata hija fir-responsabilità tiegħi. Fidejk jew fidej il-Prim-Ministru ħajkun għax dalgħodu ta' xi fim li tkun fidejh. Biex f'dan il-pajjiż kulħadd jilħaq l-aspirazzjoni tiegħu jiena segretarju parlamentari fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. Net News taqsaq lill-membri tal-Kabinett Roberta Bela jekk jaqblux li r-riżenja kellha tkun deċiżjoni tal-Prim Ministru fl-ambitu tal-fatti li ħarġu fl-aħħar xhur dwar il-kriżi li hemm fil-Malta. Il-proġetti tal-housing li waqgħu lura u l-akkużi ta' konflitt ta' interess li waslu mill-ex MP Laburista Marlene Mizzi. Li kieku kontent minflok Rodrigo Gálvez, kont tirriżenja qabel. Fimni min qiegħed flok ħadd fil-verità jien naħseb jekk ħass il-mument li issa kellu jirriżenja, ħadd deċiżjoni li kellu jirriżenja. Kont tistenna illi tieħu l-housing? Jiena. Eżatt, bħala responsabilità. Jiena naqbel ma' kull deċiżjoni tal-Prim Ministru li għamel u ovvjament naqbel ukoll bir-responsabilità ġdida li feda f'idejn is-Segretarju Parlamentari Endi Ellul. Bħala grupp parlamentari Laburista se tkunu qed timxu bl-istess riga li mxejtu ma' Rosjan Kutajru Clayton Bartolo fil-konfront ta' Rodrigo Gálvez. M'għandix inżid ma' dak li ġa spjega Rodrigo Gálvez. Ma taħsibx li kellha tiġi mingħata tal-Prim Ministru però din. Nifhem li jkun hemm naħseb diversi affarijiet interni li jkunu għaddejjin, anke jkun hemm diskursati interni li jkunu għaddejjin. U nifhem ovvjament li l-Prim Ministru ovvjament aċċetta r-riżenja sinja li probabbilment ovvjament sar diskorsa qabel u kien hemm ftehimiet li l-persuna kellu jwarrab. Għalfejn ma ħadhomx il-Prim Ministru u kellu joħodhom il-Ministru wara daw il-ġimgħat u xhur ta' allegazzjonijiet. Naħseb illi dak bl-aġir tiegħu Rodrigo wera kif iġib l-interessi tal-pajjiż u għall-partit qabel l-interessi tiegħu. Taħseb illi toħloq preċedenza din li issa għandu rubija il-Prim Ministru brabta mal-housing, il-kontratturi, eċetera, eċetera. Dawn huma affarijiet li hawn fil-prerogattiva tal-Prim Ministru, il-Prim Ministru jiddeċiedi il-portafolli kif ikunu maqsma. Iva naqbel fulli ma' deċiżjonijiet tiegħu. Il-kwistjoni tal-Mali tal-ilek tinkwetak issa anke għal-fatt li kellu jirriżenja l-Ministru responsabbli. Minix responsabbli jiena mill-Mali ta' hemm illum segretarju parlamentari sintendi xi ħaġa li jrid jaraw. Intant Net News taqsaw koll l-ex Ministru Clayton Bartolo jekk Roberta Bela laqax it-talba tiegħu biex jirritorna fil-kabinett. Iżda dan jidher li għadu qed jistenna. Dan fil-waqt li Gálvez ma xludix li kapaċi jikkontesta bħala kandidat mal-Labor fl-elezzjoni li jmiss. Kellmuk biex tiġi reintrodott fil-Grupp Parlamentari Laburista? Sa issa għadu ħadd ma kellimni. Jekk ismek ikun għadu ma tnaddafx, xorta waħda se tkun qed tikkontesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista. Jiena fuq kollox il-realtà turi li dejjem mill-ewwel ġurnata li tlajt fil-Parlament ħdimt qatih u bqajt naħdem qatih mingħajr kuluri u anke mingħajr distinzjoni ma' kulħadd biex nibqa' naħdem anke għal pajjiżi, speċjalment ukoll anke fil-distretti elettorali li nikkontesta, illum għadni membru parlamentari u se nkompli nagħmel ix-xogħol neċessarju anke fil-Parlament biex inkompli anke nagħti s-sem tiegħi fuq livell anke lokali. Qed tistenna li jitrattaw l-istess lill-Onorevoli Rodrigo Gálvez? Il-Prim Ministru evidentament jinsab taħt pressjoni enormi interna li kull ma jmur qed tkompli tikber.